Mazzarri a casa u zitto pikkej. Napoli xej, Inter tlieta. Dimostrazzjoni ta' saħħa ġewwa Napli minkejja l-Gawdibes, minkejja l-famuż effetto Mazzarri li tant smajna bih din il-ġimgħa u minkejja żewġ injuries li fil-fema tiegħi qed jinkwetawni naqra, mod speċjali dik l-injury ta' De Vrij. Għandna ġa biżżejjed problemi fuq wara l-aħwa. Imma insomma, nibdew nitkellmu naqa' fuq din il-logħba li jiena personali anke llum meta kont qed nitkellem ma' xi nies fl-Istedju Nazzjonali fejn kont qed nassisti għall-logħbiet bdejt ngħidilhom ħadħu l-logħba jibsa. Imma kont nemmen li se nirbħu, ma kontx qed nemmen li se ntuhom it-tidrisa li tajniehom imma l-aħwa, jiġifieri. Biss sodisfat ħafna u ara kemm ħajsemmew plejers illum. Personalment, plejer illi fil-fema tiegħi jekk ma kienx l-aqwa plejer tal-logħba, kien wieħed mill-aqwa llum huwa Jan Sommer illi ġab 3 saves. L-ewwel wieħed fil-bidu mingħand Elmas u mbagħad hekk minn is-sers żbaljat Osimhen u Kvaratskhelia, imma il-punt hu li ġab 3 saves strumentali biex illum ħriġna b'rebħa minn ġewwa l-Istadio Maradona. Boldieri, u xi ngħidu għall-goals. Çalhanoğlu, screamer fil-mument opportun minn barra l-kaxxa. eh, Goal fil-aħjar ħin. Barella, dribbling spettakolari għat bxejn kienu kollha ewwel gowl tani f'dan l-istaġun tajjeb ngħidu u t-tielet gowl assist perfett tal-Kolombjan li spiċċa għand dak il-plejer illi xtaqt li llum jiskurja it-Tikus Marcus Thuram. Voldiri llum naħseb kulħadd kellu sehem f'dan is-suċċess l-aħwa. Kulħadd kellu sehem f'dan is-suċċess. Jiġifieri grande ragazzi, grande il-kbir Simone Inzaghi illi għal illum ħarġna ta' nies bil-formation u bil-logħba li għamilna fil-ġo Dibes fejn ta' min isemmi wkoll li din hija it-tieni rebħa f'4 snin li għamilna hemm u t-tielet rebħa f'dawn l-aħħar 25 sena. Jiġifieri turja ta' kemm is-San Paolo huwa ground qiebes. Fil-fatt hawn qed nara naqra xi kummenti wkoll inħeġġiġkom biex ukoll tinteratixxu magħna min irid jgħid xi kummenti ħanibdew wieġeb xi ftit. Chris Chirja kif għadna qed ngħid wirja kbira ġo ground qiebes, Noel Tabone ejja minn hemm tim tal-bliet. Etienne Xwiereb saħħa kbira tinkwitax Bastoni. Bastoni suppost għandu jirkupra nhar is-sibt mal-Udinese. Massimu Real Sociedad. Pavard jien nemmen li jidħol mal-Ġenova, issa naraw ta' Devri l-inġeri ta' Devri kemm ser iddum. Angelo Farrugia jidher li qed jaqbel miegħi fuq il-fatt illi Sommer kien il-man of the match. Glenn Caruana għandna tim tal-bliħ meta jridu jilagħbu kbar u wesqu fuq din li qed jgħidu Glenn u Noel ħanżid xi ħaġa tkompli tini konvinzjoni illi mhux biss fl-Italja imma anke fl-Ewropa jekk nilagħbu kif labna llum fl-Ewropa wkoll nistgħu ngħidu tagħna. Fl-Italja m'hemm ħadd tgħidilna, naf, imma fl-Ewropa jekk nilagħbu hekk nistgħu ngħidu tagħna wkoll. Jiġifieri, imma pass pass, logħba logħba, aħna llum l-importanti li ħriġna mill-Maradona Stadium b'3 punti, erġajna tlajna l-ewwel f'postna u fuq kollox fajna l-pressure fuq il-Juventus erġajna li nhar il-ġimgħa imisshom jilagħbu kontra l-istess Napoli. Issa Napli ma rridux ninsew ħaġa ħbieb illi dawn issa
jinsabu tippermettuli ħansib naqra l-klassifika ukoll. Issa n-Napli jinsabu jaqsmu r-raba' post mar-Roma b'24 punt, warahom hemm il-Fjorentina bi 23 u l-Bologna 22, jiġifieri dawn nhar il-ġimgħa se jkollhom pressjoni li jridu joħorġu b'xi ħaġa mill-konfront ta' kontra il-Juventus minħabba l-fatt ukoll li ma jistgħux jinqatgħu mid-żona Champions League. Salvatore Muscat qed jgħidilna anke Carlos Augusto daħal tajjeb, saħħ enormi Carlos Augusto li minkejja l-fatt li mhux il-pożizzjoni tiegħu lab tajjeb u qdin llum, jiġifieri. Biss waħda minn parentesi, vera li forsi Bisek mhuwiex center left ma jilabx fiċ-ċentru xelluk. Imma naħseb fiha xtomot il-fatt illum daħal Awgusto u mhux Bisek, il għaliex jien personali kont indaħħal il-Bisek għax huwa difensur li jista' jinterpreta rwol. Carlos Awgusto kif nafu huwa wingback. Biss din naħseb li kienet rebħa oħra ta' Inzaghi fuq dan il-kuntest. Il-bqija mhux li għandi xi ħafna xi nżid. Grazzi ragazzi, wirja kbira ġo Napli. U issa nistgħu nixelu l-internet ħalli naraw x'iskuża se joħroġ biha dak il-bikkej ta' Mazzarri illi jien personali għadni ma ħfirtlux il-fatt illi f'Mejju 2014 labna derbi kienu coach tal-Inter, l-Inter ma qbisniex nofs il-ground u l-aħħar derbi ta' Zanetti ħallih bil-qeda, dik kien ma ħfirtilux u mhux se naħfirilu. Voldiri issa naraw dak il-bikkej xi skuża se joħroġ fuq illum u aħna min-naħa tagħna inħarsu il-qudiem għall-logħba ta' l-Udinese nhar is-Sibt lura f'San Siro, logħba oħra li importanti li nirbħu ħalli anki inkomplu ntellaw il-punti. Issa ma rridux ninsew ukoll illi f'Jannar ser ikollna xi logħob nieqes minħabba s-Super Cup, allura nerġgħu nibdew il-logħba tal-asteriski u importanti illi l-logħbiet qabel is-Super Cup nirbħuhom nirbħu kemm jista' jkun minnhom naf li forsi ma tistax tirbaħ dejjem, imma aħna importanti illi nibqu nirbħu nibqgħu l-punti jien bħalma dejjem ngħid l-Inter rrida tiġi qisha il-Manchester City tal-Ingilterra illi anke jekk ittella 98 punt taf li quddiemek se jkun hemm l-Inter se tellelek dak il-punt żejjed u toħodlok il-League Quarta. Jiġifieri jien dak huwa l-ħsieb tiegħi fir-rigward tal-kampjonat. Mela, jiena għallejla ħana ġorna, l-lum kelli ġurnata twila, ikolli nistqar, imma għall-inqas spiċċat bit-tajjeb. Infakkarkom li dan il-video minna u ftit ieħor ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemm taqsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li qegħdin noħorġu kuljum tista' tgħid. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal għada fil-9 kwart tal-programm Mix Zone fej ser tkunu fil-kumpanija ta' Julian Grifty li kummenta dik it-trailer li kellhom il-Liverpool mal-Fulham, Joseph Magri, Milan għal Milan Frosinone u Karl Parnis għal Sassuolo Roma. Li tajb il-kulħadd, ħudu ħsieb u tinsewx tgħidu regra materna għal dak il-bikkej ta' Mazzarri illi min jaf bħalissa l-biki u l-iskużi li qed joħroġ, kienet fenek qed jissuġġerixxi li kien qed jgħid li kien penalty ta' ċerbi fuq Osimhen. Issa fuq dik naraw imma insomma, issa naraw x'ħajjejt il-bikkej. U mill-bqija sempre Forza Inter u illejl tajb il-kulħadd. Ħudu ħsieb.